Fit-tmiem forum kummerċjali li għalih attendew ma' 60 rappreżentant Malti minn kumpaniji u entitajiet lokali, Malta u Singapore iffirmaw Memorandum of Understanding għal kooperazzjoni fl-oqsma ta' teknoloġiji ġodda u tas-sigurtà fuq l-internet. Il-ftehim ġie ffirmat mis-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Schembri u l-Ministru għall-Komunikazzjoni u l-Informazzjoni ta' Singapore Janil Puthucheary fil-preżenza tal-Ministru għall-Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela. Is-Segretarju Parlamentari Schembri qal li permezz ta' dan il-ftehim iż-żewġ pajjiżi li għandhom ħafna similaritajiet bejniethom komplew isaħħu r-rabtiet foqsma ekonomiċi ġodda bħal dawk tal-blockchain, DLT u s-sigurtà fuq l-internet. Kien hemm interess kbir bejn żewġ pajjiżi u nistgħu ngħidu hekk f'terminu qasir ta' 6 xhur nexxinna biex naslu għal konklużjoni u llum iffirmajna l-ewwel MOU ma' Singapore fejn ħajkun qed inkopru dawn l-elementi u l-areas kollha. Huwa qal li dan il-ftehim se jwassal biex kumpaniji Maltin jingħataw iktar opportunitajiet biex joperaw minn Singapore waqt li kumpaniji minn dan il-pajjiż jużaw lil Malta bħala bażi biex ikunu jistgħu joperaw fis-suq Ewropew fl-oqsma diġitali bħalma huma dawk tal-blockchain, il-fintech u oqsma oħra bħal e-sports u gaming. Min-naħa tiegħu il-Ministru Carmelo Abela qal li dawn id-delegazzjonijiet jgħinu biex pajjiżna jkompli jkabbar u jiddiversifika l-ekonomija Maltija waqt li jsaħħaħ ir-relazzjonijiet ma' Singapore b'mod tanġibbli mindu bdew fl-1988. Aħna għandna Double Taxation Agreement li jfisser li jekk inti qed tagħmel business bejn Malta u Singapore ma tiġix iċċarġjat it-taxxa darbtejn imma teħel it-taxxa darba waħda biss. Il-Ministru Abela qal li b'inizjattivi bħal dawn organizzati minn Trade Malta, il-Gvern jgħin il-kummerċ seħ billi jiftaħ il-bibien għal iktar opportunitajiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.